imma li fih tħoss ħafna l-preżenza tal-kultura popolari tal-Maltin minkejja li l-karattri huma l-Franċiżi. Sa snin 40 meta tfaċċat fix-xena Mary Mejla, il-letteratura Maltija kienet fil-biċċa l-kbira tagħha ddominata minn kittieba rġiel, bil-pubblikazzjoni tagħha tal-1958 rikonoxxuta bħala l-ewwel romanz bil-Malti miktub minn mara. Madankollu, skoperta riċenti żvelat romanz bil-Malti miktub minn mara li jmur lura għall-1919. Illum ġejna niltaqgħu Madren Grima mid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta biex niskopru dwar ir-romanziera Konċetta Brinkat, l-ewwel romanziera fl-istorja tal-letteratura Maltija bil-Malti. Konċetta Brinkat kienet mara komuni li twildet fl-1870 il-Laqxija Birkirkara. Meta jikella 4 snin u nofs, il-familja ddeċidiet li temigra lej Konstantina fl-Alġerija. Aktarx li l-edukazzjoni li ħadet meta kienet l-Alġerija edukazzjoni Franċiża. Enuha biex tieħu ħafna interess fil-qari kienet tħobb taqra u anke fil-kitba. U fl-1919 wara li rabbiet l-ulieda bdiet tikteb dan l-ewwel romanz tagħha, il-familja De Valere jew Louis Mitluf ġewwa l-Bosk, romanz twil, mibni fuq il-modell tar-romanz tal-faxxiklu b'ħafna dialogu, b'ħafna azzjoni, b'ħafna kombinazzjonijiet ukoll u bir-rebħa tat-tajjeb fuq il-ħażin fl-aħħar mill-aħħar romanz ambjentat fir-Rivoluzzjoni Franċiża imma li fih tħoss ħafna l-preżenza tal-kultura popolari tal-Maltin minkejja li l-karattri huma l-Franċiżi li kelli jieklu l-mod kif jiġibu ruħhom flimkien il-relazzjonijiet fil-familja u l-bqija. Fl-1922 kitbet it-tieni romanz li huwa S-Sahara Nerelis li huwa romanz ambjentat fi żmien Neruni l-Imperu Ruman. U naħseb li għalhekk fil-fatt wieħed jara fl-isem letterarju li ħolqot Cornelia Melitesi il-figura ta' Cornelia li kienet figura fl-Imperu Ruman li kellha personalità kbira bħala mara, kienet elokwenti, kienet taf ħafna skola, kienet taf tikteb u naħseb illi għal Konċetta kienet modell, il-modell ta' mara brava, intelligenti li hija dedikata ħafna għall-familja tagħha imma wkoll għandha l-personalità tagħha.